Madwar 30 persuna, vittmi tal-vizzju ta' droga, ser jibbenefikaw minn immodernizzar tal-kmamar wara li tur dawn ix-xhur sar investiment estensiv fih dan il-komunità ta' Santa Marija. Waqt żjara fil-komunità mill-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon, ġie spjegat kif ir-residenza toffri 3 fażijiet, dik ta' evalwazzjoni u stabilità, fażi terapeutika u l-aħħar fażi ta' integrazzjoni lura fis-soċjetà. Ir-residenza tħares li tgħin lill-vittmi mill-bidu sal-aħħar u saħansittra tara li titratta l-eruq tal-vizzju fejn il-klijent jitgħallem josserva r-regoli u jara fil-konsegwenzi permezz ta' terapija kollettiva u individwali. Hawnhekk l-objettiv mhux biss li jieqfu jużaw id-droga n-nies, imma wkoll li jaħdmu fuqhom infushom, li jaħdmu fuq il-karattru tagħhom, fuq l-imġiba tagħhom biex jinbidlu. Il-Ministru Falzon faħħar ix-xogħol ta' Rinovar li twettaq fih dan ir-residenza u stqarr li l-ġustizzja soċjali għandha ssir ma' kulħadd, anki ma' dawk li żbaljaw iktar minn darba konsegwenza tal-vizzji tagħhom. Huwa dover tagħna illi ninkludu l daw in-nies illi nżommuhom fil-komunità kemm jista' jkun illi ngħinuhom joħorġu mid-diffikultajiet li għandhom u nappellalhom biex is-soċjetà qed ittihom ċans ieħor biex huma mbagħad jieħdu dak iċ-ċans u jimxu kumplament tal-ħajja tagħhom il-bogħod minn kwalinkwa addizzjoni. L-akbar xogħol infrastrutturali li sar bħala parti mir-Rinovar kien propju fil-fażi aħħarija tal-programm ta' riabilitazzjoni fejn tpoġġiet amara, kċina u ġim ġdid fost oħrajn. Dan bilan li tissaħħaħ din il-fażi kruċjali tat-terapija li tibni r-reżiljenza tal-persuni vittmi. Il-Ministru Falzon tenna li l-Gvern se jibqa' jassisti l-organizzazzjonijiet kollha li jaħdmu fil-qasam tal-vizzji kif ukoll iżid l-investiment finanzjarju biex jibqa' jingħata l-aqwa servizz.